Uwasmat li madwar id-dinja jeżistu mal-ħames biljun persuna li m'għandhomx aċċess għal servizzi tas-saħħa adekwati, filwaqt li madwar nofs il-popolazzjoni tad-dinja tgħix viċin il-baħar. Dawn l-istatistiċi huma l-kundizzjonijiet essenzjali wara l-aqdam Mercy Ships li ddur diversi portijiet madwar id-dinja b'isptar fuq vapur. Waqt żjara ta' wieħed mill-vapuri tal-flotta tal-aqda fil-port il-kbir, intqal li din l-aqda għandha rabta speċjali ma' pajjiżna, hekk kif 40 sen ilu, l-ewwel vapur ta' din il-flotta ġie rreġistrat propju ġewwa Malta. Yeah, so our first ship, Anastasis, in 1981 was registered here in Malta, and we've had ships registered in Malta ever since. We've had a fantastic working relationship with the flag state here. Jim Peterson, Vice President of Mercy Ships, star li fil-vjaġġi li jagħmlu l-flotta tagħhom, l-aqda hija gburija li ttajr il-bandiera Maltija, u kien xieraq li l-ewwel port li jżur il-vapur il-ġdid ta' din il-flotta tkun propja f'Malta. We're very, very proud to be associated with Malta, and it was a great opportunity for the Global Mercy to call here, not just her first visit, but her first port since the Builder's Yard, to stop here in Malta. Min-naħa tiegħu ċ-Chairman ta' Transport Malta, Joseph Buġeja, stqar li din iż-żjara ġiet imħallsa mill-awtoritajiet Maltin, bħala turija tal-apprezzament tax-xogħol siewi li tagħmel din l-aqda madwar id-dinja. Dan huwa kollu sponsorjat mill-awtorità għal dik il-kawża ġusta, l-istess il-viżit ta' Malta, fejn l-ispejjeż kollha tal-din il-mawra ġew eżentati b'lajnuna ta' numru ta' entitajiet oħra biex nagħmlu l-mawra mingħajr spejjeż.